95,000 pensjonant, 53,000 ħaddiem u 15,000 student bejnietom bdew igawdu minn żieda ta' 56 miljun euro f'miżuri mħabbra fil-budget 2022. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Clyde Caruana taħarsa lejn il-miżuri tal-budget li daħlu fis-seħħ. Il-Ministru Caruana spjega kif il-miżuri tal-budget għal din is-sena huma maħsuba sabiex fil-waqt li pajjiżna jkompli jirkupra mill-pandemija, il-familji Maltin u Għawċin ukoll igawdu mill-ekonomija li baqgħet tkun sostnuta. Grazzi għal fatt li l-ekonomija Maltija baqgħet tikber u baqgħet tikber propju għaliex dal-Gvern baqa' jsostniha matul dan il-pandemija, illum stajt inkompli nibni fuq dak li għedna fl-aħħar budget fejn qegħdin naraw dawn il-miżuri li qed jidħlu fis-seħħ, miżuri li se jkunu qed jolqtu daqstant ħaddiema, pensjonanti u studenti li bejnietom il-kol se jkunu qed jieħdu żidiet matul din is-sena li ammontaw għal xejn inqas minn 56 miljun euro. Il-miżura dwar it-tnaqqis tat-taxxa fuq l-overtime issa ser tkun fuq l-ewwel 10,000 euro u mhux iżjed fuq l-ewwel 100 siegħa. Id-dħul fuq dawn l-ewwel 10,000 euro ser ikun intaxxat bi 15%. Din il-miżura ser igawdu minnha ma' 30,000 ħaddiem u ser tħalli 6 miljun euro fil-but tal-familji Maltin u Għawċin. Miżura oħra li wkoll hija kbira daqs din fl-ammont hija dik fejn ir-rata tat-taxxa fuq dħul minn xogħol part-time ser tinżel minn dik ta' 15% għal 10%. Din il-miżura huwa stmat li ser ikun hemm ma' 23,000 ħaddiem li ser jibqalhom fi bwietom mal-5 miljun euro fis-sena iżjed. Għal familji li dħul tagħhom huwa baxx jew medju, il-Gvern ukoll daħħal benefiċċju ġdid li fuqu għal din is-sena ser jintefqu 2 miljun euro aktar. Miżura oħra hija dik tal-in-work benefit li se tkun qed tiswa 12 miljun u 500,000 euro. Ġie spjegat li dawk il-ġenituri li jaħdmu u li għandhom tfal taħt 23 sena u li jibbenefikaw mill-in-work benefit bdew igawdu wkoll minn titjib f'din l-iskema. Għal koppji li jaħdmu tnejn, il-limitu ta' dħul tela minn 35,000 euro għal 50,000 euro fis-sena. Koppji fejn wieħed mill-ġenituri jaħdem, il-limitu ta' dħul tela minn 26,000 euro għal 35,000 euro fis-sena u għal ġenituri li jrabbu waħedhom u li jaħdmu, il-limitu ta' dħul tela minn 23,000 euro għal 35,000 euro. ċertu pensjonanti ser ikunu qed jieħdu żidiet ta' 10 euro fil-ġimgħa, f'ċertu romol ser jaqbżu din is-somma b'mod sostanzjali. Il-Ministru Clyde Caruana qal li mis-56 miljun euro iżjed li diġà ġew investiti fin-nies bil-budget għal din is-sena, il-pensjonanti se jkunu ħadu żieda totali ta' 38 miljun euro minnhom. Clyde Caruana spjega kif l-istudenti ser igawdu minn żieda tal-istipendji ta' 10% wara ħafna żmien.